Il-qari liturġiku għat 12 ta' wissu 2018. Qari għat 19 il-ħat matul il-sena be. L-ewel qari. Qari mill-ewel ktib ta' Slaten. Kapitlu 17, versi 4 sa 8. F'dak iż-żmien, il-profeta Elija riħila lejn id-deżert. Wara jum wieħed waqaf, ixteħed taħt is-siġra tal-ġummar, talab li jmut u qal: issa biżejjed mulej. Ħud l-ħajti, għax m'iniex aħjar minn missirietni. Umtet taddel tal-ġummar u raqgħet. Kif kien rieqet mis-su anġlu qallu: hum ukoll. Elija dawar wiċċu u lema ħdej rasu ftira moħmija u ġarra ilma. Kielu xorob u reġa' mtett. Għat-tieni darba ġi l-anġlu tal-mulej u reġa' missu qallu: hum ukoll, inkella ma tkunx tifla ħall-mixja li fadallek. Elija qam, kielu xorob u bissaħħat dak li kell u baqa' mixi għal 40 jum u 40 lejl. Sama wasal Horeb, il-muntanja tal-mulej, il-kelma tal-mulej. Salm responsoriali. Salm 33, versi 2 sa 3, 4 sa 5, 6 sa 7, u 8 sa 9. Najdu flimkien, ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. Kulħin imbirek il-mulej, tifxiru dejjem fommi, bil-mulej tiftaħ ruħi, jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemmu tajjeb il-mulej. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi? Ħanollu ismu flimkien. Jien fittixt il-mulej u ġibni, u minn kull biżgħat tiegħi ħelisni. Najdu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħarsu lejh u jiddib il-ferħwiġkom. U ma jkollkomx għaliex tistgħu. Dan il-fqajjar sejjaħ il-mulej u semgħu. U mitwejjaq tiegħu kollu ħelsu. Najdu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. L-anġlu tal-mulej jaħses madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlisom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. Ħin il-bniedem li jiskem fih. Ngħidu flimkien, ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej. It-tieni qari. Qari mill-Litra lill-Efesin. Kapitlu 4, versi 30 sa 23, kapitlu 5, versi 1 sa 2. Ħuti, titniktux l-Ispirtu Santu tal-la li fihom intom is-siġillati għal-jum l-ftwa. Imrar, sħana, korla, tajjir, ajjat, dan kollu warbuħ minkom u koll kull ħażin ieħor. Kunu twajba ma' xulxin, kħennu għal xulxin, aħfru lil xulxin, bħalma Alla ħafer lilkom fi Kristu. Kunu mela tixfu lil Alla bħal wlied maħbuba u imxu fl-imħabba bħalma Kristu wkoll ħab lilna u talilu l-nifsu għalina offerta u sagrifiċċu jfuħu quddiem Alla. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu qari skont San Ġwan, kapitlu 6, versi 41 sa 51. F'dan iż-żmien, il-lup daw igerru fuq Ġesu għax kien qal: jien il-ħobs li niżel mis-sema. U bdew jgħidu: dan mhux Ġesu bin Giuseppi? Lill-missieru l-ommu ma nafuhomx. Mela kif qed jgħid jien inżilt mis-sema? Ġesu weġibhom: toqgħodux tgorru bejniedkom? Ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier li batni ma jiġbrux lejja u jien inqajmu milli wit fl-aħħar jum. Hemm miktub fil-profeti u kulħadd ikun mgħallem minn Alla.
Mela kull min jisma' lill-missier u jitgħallem minnu jiġi għandi. Mhux għad xi ħadd qatra lill-missier li f'dak li hu minn Alla u dan li ra l-missier. Tassew tassew ngħidilkom min jemm min għandu l-ħajja ta' dejjem. Jienu l-ħobż tal-ħajja, missierjiedkom kilu l-manna fid-deżert u mietu. Dan l-ħobż nieżel mis-sema biex min jiekol minnu ma jmutx. Ġesu qalilhom, jienu l-ħobż ħaj li niżel mis-sema. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobż jgħix għal dejjem. U l-ħobż li jien nagħti huwa ġismi għal ħajja tad-dinja. Il-kelma tal-mulej. Tmiem, il-paċi magħkom u grazzi tal-li qed issegwu l-liturġija magħna. Dawn ir-recordings sa nibdew nagħmluhom ta' kull ġimgħa fuq dan il-YouTube channel. Jekk ħadd tugost tissegwu, għamel subscribe u għafas notification biex tirċivihom. Grazie.